Pulizija ħaddiema tal-kostruzzjoni, piloti u cowboys. Dawn kienu fost il-karattri li karatterizzaw Pjazza Santo Rocco f'Ħalaxa fil-karnival spontanju li ġie organizzat mill-Kunsill Lokali u l-Iskola Primarja tal-lokal, fejn ra tendenza numeruża partikolarment tat-tfal, akkumpanjati mill-ġenituri tagħhom. L-attività kienet ukoll riżultat ta' karrijiet infasslin mit-tfal stess u kostumi oriġinali li lewnu l-pjazza u tawa l-ħajja permezz tad-divertiment u l-mużika. Tkellimna ma' wħud mit-tfal tal-iskola li b'entużjażmu spjegawlna il-kostumi tagħhom. Inna nippreparaw għal-ġimgħa u vera sabiħ. Ta' baqar u hekk, ta' farmisna. Aħna l-bisna tal-construction għax naħdmu fuq it-triq. Ta' ħalib u għana għoddu nduru bil-kostumi. Għana għoddu nduru bil-kostumi ma' teachers tagħna. Biex niċċelebraw il-karnival li bisna ta' ħalib illum. Il-karnival nħobbu, imma mux minn qalbi għamejtax bisna ta' ħalib illum. Qiegħed nuħu pjaċir ħafna. Is-Sindku ta' Ħalaxa Derina Bella kummenta wkoll dwar is-sinifikat wara dan il-karnival spontanju, tradizzjoni li tmur lura snin u li wkoll sinonima ma' din il-lokalità. Tfal ta' kull sena jibdew jippreparaw minn qabel minn Diċembru biex jagħmlu kostum tradizzjonali magħmul bil-kartum, bil-karti, bil-plastik, bl-affarijiet riċiklabbli biex jagħmlu kostum tal-karnival. U għalhekk allum aħna noħorġuhom madwar il-lokal, nagħmluhom speċi ta' parata biex ukoll nirewmu tfal għaxqin ħalli meta jikbru iżommu tradizzjoni tal-karnival ta' Ħalaxa u bekk ma jintilifx. Mal-mikrofonu ta' One News il-Kunsillier Keith Fenech spjegaw ukoll il-karnival f'Ħalaxa ma jqafx sa din l-attività, iżda jieħu l-perkors tiegħu fuq diversi jiem. Il-karnival ta' Ħalaxa huwa magħruf ħafna għall-karnival spontanju u dak jilħaq il-qofol tiegħu issa il-ħadd, it-tnejn u t-tlieta filgħaxija. L-attività tibda dejjem fit-8 ta' filgħaxija u ikun hemm ħafna maskarati spontanji, karrijiet żgħar, ġifieri magħmulin minn nies għaxqin ħafna ma barra l-għaxqin jipparteċipaw ukoll illum il-ġurnata ħafna barranin. Il-qofol tiegħu ġifieri l-iktar ġurnata popolari hija tnejn filgħaxija.